L-Aġenzija tal-Gvern Infrastructure Malta ħabret pjan biex torganizza ħjar it-traffiku fiż-żona magħrufa bħala tal-Barrani fil-limiti ta' Haltarxin u Bulebel. Dan il-pjan se jindirizza l ħames Junctions fid żona msemmija u se l-introduzzjoni ta' sistema ġdida ta' dwal ta' traffiku li huma integrati ma' xulxin biex l maniġar ta' traffiku ikun aktar effettiv. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Uffiċini ta' Infrastructure Malta, il-Kap Eżekuttiv Ivan Falzon spjega li dawn ix-xogħlijiet se jsiru fix sajf b'investiment ta' aktar minn 1.200.000 euro u se tintuża l-infrastruttura eżistenti biex jiġi indirizzat dak li qed idejja residenti Dan l-intervent se jwassal il fil-konnessjonijiet diretti bejn l-irħula tal-madwar fil-waqt li naqqas traffiku fil-qalba tal-irħula. Il-peritrej fil-abdilla spiegalna x mal maġġuri li se jkunu qed isiru fil-ġimgħat li ġejjin. Bażikament il-proġett ħaj jkun qed jaqbad tal-Barrani, tal-Barrani u l-ġunctions li il-Palma tal Fukol bullabel, u kol triq sananart li bullebel u entriq il-ħodba ktar l-isfel li t-tizboqka minnħata u Bulebel li tal-barrani ħajkunu għedin jħu upgraded il-tlet junctions sistema tal lights, traffic lights, koordinati fl-imkien, għallura ħajkunu minn għastenni u lights ħajkunu limitati għal żewġ fazes. Ġifiri jinti ti għaftistenna darba flow ta' di u te' ikun erġaj mislile. Dawn il-xolijiet ħajkollom żewġ benefiċi u lenin. Se jħu koll upgraded il-junction bej triqħal ta' rxin triqħal ta' biex niftemu hija pjazza ta' asfalt l-lum fej matanġi għakontrollata u jew jħet mill-ħruċ ta' għara l-benefitċi ta' dal proġett għaj jkunu kemm il-rotot ewdenin minn jatt jaqsam mit-tramuntana għal-nofsinar u vice versa, u kol l-irħula ta' madwar l-ħaj ta' Il-kap eżekutif spiega kif dan il-proġett se jisaxħaħ is-sigurta kif għamilna f'posti toħrajn bħal Pembroke, Sant'Andria, Andrija, il-Cirkewa, u jissa jellum tħalna tal ftal barrani għedinna l-interventi biex nżidu s-sigurta, s-sigurta ta' kull minn l-akwati. U għaf l-interess għana, li għanna bl-interventi li namlu, nżidu, ntejbu, jew naqsu l-kongestjoni, n-organizzaw aħjar l-akwati, u ntejbu s-sigurta. Ix-xogħlijiet mhux se jirrikjedu l-eluq ta' toroq prinċipali għal ħinijiet wal u meta jkun hemm bżonn li jingħalqu xi toroq, dan se jsir f'inijiet off peak, l-aktar matul il-lejl. L-intervent mistenni jibda fil ġemat li ġejjin u jispiċċa qabel tibda l-iskola lejn l-aħħar ta' Settembru.